Tajb, l-għed nittamaw li tinsabu tajbin, veru li qegħdin niltaqgħu f'ċirkustanzi differenti, imma b'xi mod ieħor rajna li l-aħjar ħaġa li naraw ftit żgħira nkomplu daw il-lezzjonijiet b'dan il-mod. Li se nkunu qegħdin nagħmlu ħankunu qegħdin nagħmlu hekk. Pratikament se nkunu qegħdin nagħmlu l-lezzjoni kif nagħmlu għas-soltu. Ġifieri ħajkun dal-presentation, se nkunu qegħdin nagħmlu nispjega. Imbagħad fl-aħħar ta' kull lezzjoni, kull wieħed minnkom se jkun qiegħed jingħata ftit link, imbagħad inkellimkom daqsxejn dwarha wkoll biex nagħmlu revision ta' dak li aħna għamilna. Iżda mbagħad jekk ikun hawn minn minnkom milli ma jkunx fehm punt jew inkella jixtieq jistaqsi xi ħaġa, inħallu anke wkoll ċans li dak li jkun jibgħat il-kummenti jew nirrispondu b'xi mod jew ieħor. Ftit affarijiet żgħar qabel ma nibdew il-laqgħa tagħna tal-lum. L-ewwel ħaġa mhumiex ċirkustanzi sbieħ veru li forsi qegħdin niltaqgħu hija l-isbaħ ħaġa li kieku nkunu qegħdin l-iskola għalkemm naf li hawn ħafna minnkom li din ma jkunux iriduha. Imma minn oħra wieħed tajjeb illi jħossu jinduna r-responsabbiltà li huwa għandu. Kemm hija xi ħaġa sabiħa li aħna responsabbli daqshekk ta' xulxin. It-tieni ħaġa hija fejn jidħol żmien li nerġgħu nidħlu lura l-iskola, onestament la aħna bħala teachers, la l-administration, u iktar naħseb flimkien kollha kemm aħna ma nafu meta, allura qed nisma' biex ma jinħellix il-ħin u dak li jkun anke forsi jagħmel reviżjoni d-dar. Ejjew nagħmlu dawn it-tip ta' lezzjonijiet. It-tielet ħaġa nitlobkom ħafna li nkunu responsabbli f'dak li qegħdin nagħmlu bħalissa. Jiġifieri veru li ħajkolkom f'idejkom dan il-video, vera li forsi se nkunu qegħdin nispjegaw ċertu affarijiet, imma nixtieq illi kull wieħed minnha jżomm f'moħħu illi juża dan il-biċċa xogħol b'mod responsabbli biex ma jkun hemm inkwiet la min-naħa tagħkom la min-naħa tal-iskola u xejn. Naħseb tifhmu li dan il-video għandu jintuża biss għal-lezzjoni u xejn iktar. Biex niftakru ftit x'għamilna s'issa, jekk tiftakru daqsxejn, qabel ma tlaqna il-ġimgħa li għaddiet konna bdejna nitkellmu ftit dwar static electricity. U jekk tiftakru ftit konna tlaqna mill-idea u għed nisma' kull ħaġa li teżisti fid-dinja, inkluż aħna, hija magħmula minn dan il-particle żgħir li ssejjaħ atom u hija tant żgħira illi ġo full stop żgħir għandha ammont kbir ta' atoms. Imbagħad biex nippruvaw nifhmu ftit iktar anke l-fatt li forsi mhux kulħadd ikollu background tajjeb ta' chemistry, għedna ix-xjenza jisoras qed biex tħares u tagħti stampa ta' kif tidher din l-atom. U jekk niftakru tajjeb din hija xi ħaġa li ġa semmejnija, għedna li sal-livell tagħna nħarsu lejn l-atom magħmula minn 3 particles li huma ħafna żgħar minnha għax jagħmlu lilha propju. Għandna żewġ particles minnhom illi nsibuhom f'dak li ngħidulu in-nukleu fiċ-ċentru tal-atom u hemmhekk insibu dawk li ngħidulhom il-protons, dawk li ngħidulhom in-neutrons. Orbiting around, iduru madwar dan in-nukleu, hemm dawk li ngħidulhom l-electrons. L-electrons huma negative charged particles. Mela, biex nifhmu daqsxejn l-affarijiet. L-ewwel nett dawk li qegħdin fin-nofs li aħna sejjaħnilhom bħala protons u neutrons, dawk ma miżmumin hemm ġew b'enerġija kbira ħafna. Infatti konna għedna li biex jiena nieħu xi ħaġa minn hemm ġew hemm bżonn li nara kif ninvesti f'enerġija kbira ħafna. Infatti dik ħanitkellmu dwar jekk Alla jrid is-sena d-dieħla meta nkunu qegħdin nitkellmu fuq is-suġġett radioactivity. Filwaqt li l-elektron li hija ħafna iktar żgħira mill-particles li nsibu hemm bejn wieħed u ieħor konna għedna li bħala size l-elektron hija mal-1800 darba iktar żgħira minn proton li għandi hemm ġew. Dik qiegħda ddur għandha tip ta' forza ta' attraction lejn in-nukleu bħalma għandna biex nippruvaw nifhmuha ftit. Id-dinja l-attraction tagħha li għandha lejn ix-xemx. Jiġu prattikament biex nippruvaw nifhmu qisu għandna ix-xemx, in-nukleu, protons u neutrons u d-dinja u l-pjaneti l-oħrajn li qegħdin iduru magħha illi dawk qishom l-electrons li qegħdin hemmhekk. Forsi ftit affarijiet żgħar ta' chemistry illi materjali differenti fil-chemistry ngħidulhom elements differenti
ikollok materjal minn ieħor minħabba l-ammont ta' protons li inti għandek. Ħanati eżempju. Jekk jien għandi l-gass hydrogen, dak għandu ammont ta' protons. Jekk jien naqbad il-gass helium, dak għandu ammont ta' protons ukoll. U nista' nibqa' sejjer fl-elements kollha. Forsi tiftakru ftit meta fil-Form 2 konna tkellimna dwar dik li ngħidula periodic table of elements. Din il-periodic table prattikament għandi l-lista tal-elementi kollha u qegħdin wara xulxin skont properties u anke wkoll l-ammont ta' protons li hemm fin-nukleju tagħhom. Jiġifieri kważi nistgħu ngħidu li jekk jien naqbad nukleju u noqgħod inneħħi protons minnhom, dik l-atom tibda turini materjal differenti jew issir f'materjal differenti biex nitkellem b'mod sempliċi. Kif forsi intom qegħdin tinnutaw hija illi jiena biex inneħħi proton minn hemm hija daqsxejn diffiċli. Imma li ħankunu qegħdin naraw hija li biex inneħħi elektron jew inżid jew innaqqas mhijiex daqshekk diffiċli. Infatti dan is-suġġett li qegħdin nitkellmu dwaru li huwa electricity għalkemm aħna ħanaqbdu branch tiegħu jissejja static electricity, se ninnotaw li dawn huma responsabbli ta' kollox iktar milli xem fin-nofs l-electrons li għandi fuq barra. L-aħħar ħaġa li konna semmejna qabel tlaqna fl-aħħar lezzjonijiet kienet illi il-protons, il-neutrons u l-electrons għandhom dak li jgħidulhom charge differenti. X'jiġifieri? Il-protons fix-xjenza narawhom bħala positive charged particles. Fil-waqt li l-electrons huma negative charged particles. Jiġri prattikament għandi dawn iż-żewġ particles li għandhom charge opposta ta' xulxin. Proton li hija positive, electron li hija negatively charged particle. Forsi l-mistoqsija tiġi, allura neutron x'inhija? Kif kważi jisimha minnha? Neutron is neutrally charged. Jiġifieri m'għandix la positive lanqas negative. Forsi bracket żgħira ħanilutaw il-sena d-dieħla in-neutron tista' tagħtini xi affarijiet oħrajn, ma nitlux fiha hekk għal din is-sena. Mela, minn hawnhekk ħankomplu daqsxejn forsi xi ħaġa iktar ġdida. Mela l-ewwel qed b'mod normali l-atom hija neutrally charged għaliex għax normalment ikollha l-ammont ta' protons fiha u l-ammont ta' electrons fiha mela jekk nerġa' nħares naqlura. Jekk jiena hawn ġew għandi 7 protons, se nara li fuq barra hemm ukoll 7 electrons. Qisu bħal meta inti qed tilgħab logħba futbol, għandek ammont ta' players f'team, għandek ammont ta' players f'team ieħor u ngħidu hekk il-logħba bilanċjata. Qegħdin jiġġieldu kontra xulxin, m'għandix wieħed iktar mill-ieħor. Allura b'mod normali iva, l-ammont ta' protons li għandi fin-nukleus huwa l-istess daqs l-ammont ta' electrons li għandi hemm. Allura nista' ngħid li b'mod sħiħ jiena għandi the same amount of charge. M'għandix xi ġlieda ta' iktar protons minn electrons. Imma hawnhekk fejn ġejja bracket li importanti ħafna. Jista' jiġri li f'ċertu materjali ikun hemm electrons li dawn jibdew jimxu minn atom għall-oħra. Jiġifieri ikunu iktar free li dawn jiċċaqalqu. Allura jekk nibdew nħarsu ftit, nibdew ninnotaw l-istenna. Jekk jiena għandi ċertu protons li dawn qegħdin jibqgħu fin-nukleju u electrons li qegħdin imorru x'imkien ieħor, se jibda jiġri li jiena ma jkollix iktar bilanċ. Jekk nerġgħu nieħdu l-idea tal-futbol, insibu isek għandek team magħmul minn 11 player, team ieħor magħmul minn 11 player, f'daqqa waħda dan it-team li jissejjaħ electrons jibdew joħorġu minn ġol pitch xi 3 minnhom. Mela se jiġri. The amount of protons in the field is more than the amount of electrons in the field. Mela jiena nista' ngħid li f'atom
Meta jibda jkolli electrons li jibdew joħorġu, se jibda jiġri jekk nerġa' nħares lejn l-istampa. Se jkolli, pereżempju, hawnhekk 7 protons, fuq barra ejjew nimmaġinaw li telqu 2, se jkolli 5 u mhux 7 b'mod normali. Mela jekk nifqu ftit ħan innutaw daqsxejn u ngħidu sewwa. Jekk jien minn hawn telqu 2, mela jfisser li qed intilfet negative charges. Se jkolli iktar positive charge milli negative charge. U din hawnhekk fejn se tagħmel daqsxejn id-differenza. Jiġifieri dan is-suġġett li se nkunu qegħdin nitkellmu fuqu jibbaża kollox fuq din. Meta jiena jkolli atom u l-ammont ta' electrons fiha ma jkunx l-istess daqs l-ammont ta' protons fiha. Allura minħabba dak l-iżbilanċ jiena ma jkollix the same net charge, ma jkunux iċ-charge tagħhom huwa l-istess. Issa, jekk inġibu daqsxejn f'moħħna ftit, dawn kif indunaw biha? Faċli tinduna biha? Mhix daqshekk faċli ma hija xi ħaġa li n-nies minn dejjem b'xi mod jew ieħor għadu jinnotawha. Jekk immorru lura ftit fi żmien, kien hemm dan il-materjal li jissejjaħ ember. Bħala materjal dan kien materjal li jinstab ħafna drabi fis-siġar, r-riżultat kien li tikollok siġra li taqla daqqa minna joħroġ likwidu, ma' żmien dan il-likwidu kien jibbies, jiġi jibes daqs li kieku ġebla. Tantu hekk li forsi minn minnkom ra Jurassic Park jaf li f'wieħed mill-ewwel films xjentist partikolari jsib din l-ember u ġo fiha jkun hemm nemusa bħalma għandna hawnhekk. U jippruvaw li jieħdu d-DNA minn dik in-nemusa li ġejja minn żmien id-dinożawri u mbagħad jiżviluppaw d-dinożawri f'dan il-film. Imma għaliex kien ikun hemm anke dawn l-annimali maqbudin fiha x'ħafna drabi li kien jiġri hekk li dan it-tip ta' likwidu li kien joħroġ kien jiġbed lejh għaliex kellu toma ħelwa dawn l-insetti u jispiċċaw li meta jieħdu minnhom dawn l-insetti jispiċċaw imwaħħlin hemm imbagħad dan jibbies u jibqa' kollox treb hemm ġew. Dan it-tip ta' materjal kien tant sabiħ li meta beda jinqala minn mas-siġar u anke jiġi polixjat, beda jintuża anke fejn jidħol jewelry, fejn jidħol anke tiżjin, jibqgħu jilbsuh in-nisa. Mod speċjali nsibu pereżempju l-Griegi li kienu jużaw ħafna. Imma xi ħaġa li bdew jinutaw kienet din. Illi meta dan it-tip ta' materjal beda jħokk mad-drab jew inkella max-xar jew inkella forsi masuf li wieħed ikollu fil-ħwejjeġ tiegħu. Beda jinnota illi bħala materjal jibda jiġbed lejh particles ta' trab. U allura kien hemm il-mistoqsija isma' għaliex dan il-materjal meta jiena nimsħu ma' materjali ieħor, meta nħokku ma' materjali ieħor, dan il-materjal jiġbor lejh it-trab. Fost xjentisti li tkellmu fuqu kien hemm dan ir-raġel Charles Augustin de Coulomb. Dan kien xjentist illi se nkunu qed insemmuh ftit għaliex dan tkellem fuq din li ngħidula iċ-charge. Prattikament jekk nibdew nagħmlu ftit kliem tekniku li beda jiġri hekk. Din l-ember meta bdiet tinħak b'materjal ieħor, bdiet titlef l-electrons tagħha. U allura ma kienx baqa' charge normali, kien hemm żbilanċ fiċ-charge. Minħabba f'hekk b'riżultat issa naraw għaliex beda jiġbed lejh it-trab. U dan hekk qed jiġri, meta qed inħokk dan il-materjal minn materjal ieħor, jiena qed nitlef l-electrons tiegħi. Ma nħanġibu daqsxejn żewġ eżempji. Għandi biċċa drab u jiena għandi li din kienet l-ember. Mela beda jiġri kien li meta din qed tinħakk ma' materjal ieħor, x'beda jiġri? Din bdiet titlef l-electrons. Tgħidli ma jidher xi ħaġa, le fil-verità ma jidher xejn, m'intix ħatra tiċkien jew tonqos jew jiżdied xi ħaġa u tara b'għajnejk. Mela l-electrons kienu minn dan il-materjal jaqbżu għal ġol biċċa drab li kelli, suf li kelli, xar li kelli. Din l-ember kienet qiegħda tispiċċa b'inqas electrons b'riżultat ta' hekk
kienet ikoll dan l-isbilanċ fiċ-ċarġ. Tant għamel din il-skoperta daqsxejn kbira illi bħalma dejjem ġara anke wkoll fis-suġġetti l-oħrajn, il-kunjum tiegħu Coulomb huwa il-unit ta' charge. Ġifissa meta nitkellmu l-qudiem fuq electrons li mixjin, x'saħħa ta' charge għandhom, protons x'saħħa ta' charge għandhom. Ħanatu numru u wara nagħmlu capital C illi hija Coulomb, il-unit ta' charge. Prova jisu jispjega daqsxejn iktar dan Coulomb billi juża żewġ materjali differenti. Min issa se nibdew inħarsu ftit lejn żewġ materjali differenti, dawk li ngħidulhom perspex u dak li ngħidulu politin. Forsi għal xi wħud dawn iż-żewġ materjali huma ġodda. Forsi mill-ħajja ta' kuljum jista' jkun li dan il-materjal perspex ġieli smajni għaliex il-perspex jintuża biex isiru twieqi minflok jagħmlu l-ħġieġ biex ikun iktar sejf, ikollok dan il-perspex. L-iskola ġieli kellna minnhom minn minnkom jiftakar ftit il-ħġieġ il-plastik antik ta' twieqi tal-ġim. Jew inkella min jiftakar ftit li fil-ġim tal-iskola hemm dawk it-twieqi mhux li jagħtu għall-bitħa, li jagħtu għall-ġol ġnien. Uħud minnhom jinfaqgħu, mhux dawk ta' ħġieġ jisom biċċa plastik. Dak huwa fil-verità l-perspex. Dan il-materjal għandu xi ħaġa partikolari u hemm sieħbu li ngħidulu politin. Issa naraw daqsxejn żgħira ftit dwaru. Imma dan Coulomb ħares lejn dan il-materjal u nnota xi ħaġa. Dan beda jinnota illi meta l-perspex irdu jkolli biċċa perspex u din jien inħokka ma' biċċa drab, ma' ftit xar, ma' ftit suf. Din il-biċċa perspex tibda titlef l-electrons minna. Mela jiena fil-verità x'qed jiġri hekk. Nerġa' naċċarruta u jew ngħidu li minflok għandi biċċa perspex, sejna ħanuża riga biex forsi nifhmuha. Fejjem? Għalkemm jekk inti għandek riga tal-plastik, din hija xi ħaġa li tagħmilha u tinnota. Issa naraw ftit anke wkoll kif jista' jagħmilha. Meta jiena se nibda inħokk tajjeb din il-biċċa perspex, li se jiġri huwa illi electrons fil-wiċċ ta' din il-perspex jibdew jaqbżu għal ġodin il-biċċa ċarruta. Mela what is going to happen? Perspex rods tend to lose electrons when they are rubbed with a piece of cloth. Mela jiena qed inħokk din il-biċċa perspex ma' din il-biċċa drab ixini, iktar ma drab tkun ma tkunx lix iktar aħjar għaliex hemm tendenza li tagħmilha fatiġi nagħmlu anke wkoll ma' xarna pereżempju, jitilfu l-electrons. Mela jekk inżommu f'moħħna se jiġri ħaġa. Jiena qabel ma din ħakkejta ma din il-biċċa drab kelli the amount of protons in this piece of perspex is equal to the amount of protons, the amount of protons in this piece of perspex is equal to the amount of electrons in this piece of perspex. Issa li se jiġri huwa dan, hekk kif ħakkejta daw it-tnejn ma baqgħux l-istess. L-ammont ta' protons hawn ġew huwa iktar mill-ammont ta' electrons. Għaliex? Għax l-electrons issa qabżu ġodin il-biċċa drab. Mela se jkun ngħidu. Mela jekk jiena għandi iktar protons nista' ngħid li issa il-perspex ġiet b'riżultat ta' hekk iktar positively charged. Ejjew ħanippruvaw nifhmuha ftit iktar. Mela jiena għandi biċċa drab illi għandha the amount of protons is equal to the amount of electrons, il-perspex l-istess. Issa biex innaħħu anke misconception, ma jfissirx li perspex għandha 1, 2, 3, 4, 5, 5 electrons, 5 protons biss. Fil-verità kif edna hemm biljuni ta' biljuni ġo farka minna.
imma aħna nagħmlu ftit diagram biex nippruvaw nifhmuha. Mela kif edna hija, hekk kif jiena se naqbad din il-biċċa klod, din il-biċċa drab, u se nħokk din il-perspex, uħud minn dawk l-electrons sejrin jaqbżu fuq din il-piece of cloth. Mela hekk nerġa' niftehmu ftit. Se jiġri, jiena se nkun qed inħokk din il-perspex b'riżultat ta' hekk electrons mill-which from the surface of the perspex jump on the piece of cloth. Jekk jiena kważi nagħmel pause u nieqaf hawn, ngħid mela ara xejn se jiġri. Issa l-perspex għandha 1, 2, 3, 4, 5 positively charged particles, protons, but 2 negatively charged electrons. Mela dak ifisser li l-perspex jisa b'mod issa mhix daqshekk normali, hija iktar positively charged milli negatively charged. Jekk jiena nagħti ħarsa ftit lejn il-biċċa drab li għandi, issa din kważi saret l-oppost għaliex. Għax din akkwistat that piece of cloth gained electrons. So what happened? That piece of cloth became negatively charged. Iktar ma għadda ħin, iktar ma ħakkejna l-perspex, iktar qabżu electrons minn waħda għall-oħra, b'riżultat hekk hawn għandi iktar negatively charged milli positively charged. Mela, ftit affarijiet, ftit punti li semmejna s'issa. Jiena b'mod normali il-materjal ikun bħala net charge ikun neutrali. Jiġifieri l-ammont ta' electrons u l-ammont ta' protons huwa dejjem l-istess. Imma mbagħad konna għedna li by means of rubbing hemm ċertu materjali, ħafna minnhom huma tipi ta' plastics, wieħed minnhom huwa dan il-perspex. Illi dawn jisu jiżbilanċjaw l-ammont ta' protons u electrons. Mela x'se jkun qed nagħmel? Hekk kif inħokk biċċa perspex, il-perspex għandu tendenza li jitlef l-electrons. Min se jakkwistom da mhux jintilfu, jakkwistom jew takkwistom din il-biċċa drab li jiena għandi hawn. B'riżultat hekk kif jiena nagħmel din il-biċċa xogħol, b'riżultat hekk għandi il-perspex għandu iktar positively charged, il-piece of cloth għandi iktar negatively charged. So I can conclude and say that perspex became positively charged when rubbed, the piece of cloth became negatively charged when being rubbed. Why? Because it gained electrons from that perspex rod. Imma bagħad hemm materjal ieħor. Dan il-materjal jissejjaħ politin. Huwa materjal li f'lajn ma tarax daqshekk differenza, jiġifieri huwa tip ta' plastik ukoll. Ħafna drabi dan il-materjal jintuża biex isiru boros. Imma aħna slek forsi mmorru l-rej l-iskola naraw ftit id-differenza. Ninnotaw li jixbaħ ħafna fid-dera l-perspex huwa kulur bajdan biex naraw id-differenza minnu. Dan għandu tendenza pjuttost l-oppost dak li jiġri fil-perspex. X'jiġifieri? Polythene rods tend to gain electrons when they are being rubbed. Mela, jekk nerġa' nagħmel pause żgħir għandi. Il-perspex hekk kif ħakkejta tilfet l-electrons i għaddietom lil din il-biċċa drab. Ejjew ngħidu issa għandi biċċa polythene. Issa jiena ħanuża riga din tal-injam, ma qed nużawha biex anke wkoll nifhmu. Din għandha xi ħaġa pjuttost il-kontra ta' dak li jiġri lil perspex fis-sens. Li meta jiena qed inħokk din il-biċċa polythene rod issa, x'se jiġri? Electrons minn din il-biċċa drab sejrin jaqbżu u jmorru fuq din il-polythene. Mela jiena qisu għandi ground tal-futbol, għandi 11 naħa u 11 oħra, imma f'kemm minnhom tim minnhom jiddeċiedi li jġib
iktar players fil-ground. Mela jiena ser ikolli iktar electrons fuq il-politin milli protons tajjeb ġol politin. Allura b'riżultat hekk ara waħda se ġib lill-oħra. B'riżultat ta' hekk il-politin meta tiġi rubbed, when politin is being rubbed, it becomes negatively charged. Jekk naraw ftit jisu l-istess stampa tajjeb bħalma rajna l-ewwel, din id-darba issa għandna biċċa politin mhux perspex. Għadna ma ħakkejna xejn, allura l-ammont ta' positive u negative charge fiż-żewġ naħat huwa dejjem l-istess. Li se jiġri huwa dan, when that piece of cloth rubs that politin rod, għaraw ftit se jiġri. Electrons minn hemm issa qabżu fil-politin rod. Mela jekk not issa għandi 1, 2, 3, 4, 5, 5 protons. Imma mbagħad għandi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 electrons. L-istess bracket żejra dawk il-numri qegħdin hemmhekk biex nippruvaw nifhmu ftit aktar. Mela x'ġara? Hawn għandi iktar electrons, hawnhekk bqajt b'iktar protons. So what happened in this case? That piece of cloth is negatively charged, sorry, positively charged. That politin rod now became negatively charged. Xi affarijiet importanti li tajjeb li nżommu f'moħħna. Jekk kienu tajtu fiż-żewġ każi kemm il-perspex, kemm anke wkoll il-politin. L-unika ħaġa li timxi hija in-negatively charged, l-electron. Jiġifieri inkun żbaljat jekk ngħid when I rub a piece of perspex, when I rub a piece of politin, protons move. Le, dik mhix tajba. In both cases, electrons move. Bil-konsegwenza hekk meta jimxu l-electrons, jiena ser ikolli fil-każ tal-politin għax jitakkwista ser ikollha iktar negatively charged, mela hija tkun negatively charged il-perspex għax għandha tendenza li titlifhom ser ikollha iktar protons minn electrons, allura ħad tkun iktar positively charged milli negatively charged. Biex niftakruhom ftit, jiena nżomm f'moħħi hekk. Perspex tispiċċa b'littra X. Inxabbaħ ħafna mas-salib. Allura, il-perspex when rubbed, it has a net positive salib, a positive charge, għax tilfet l-electrons. Il-politin l-aħħar żewġ ittri hija Ne, illi huma l-ewwel żewġ ittri tal-kelma negative. So, politin, when it is being rubbed, it gains electrons, so it has a net negative charge. Dik hija l-ewwel ħaġa. It-tieni ħaġa, tajjeb ukoll li nżommu f'moħħna illi dawn il-materjali huma tipi ta' plastics. Jew aħna fis-suġġett forsi tiftakru fil-Form 1 insejħulhom daqsxejn insulators. Ħannaraw ftit li din istamna ma' biċċa ħadida, fil-verità din le ma tistax tajjeb tagħmilha ma' biċċa ħadida. Aħna se nkun inħarsu ftit lejn perspex u politin. Perspex li titlef, politin li takkwista. Fil-laqgħa li jmiss fil-lezzjoni li jmiss ħanaraw daqsxejn iż-żewġ punti oħrajn. X'jiġri issa billi jiena tlift l-electrons, jew akkwistajt l-electrons, daqshekk se jiġri. Dan iċ-ċaqliq tal-electrons ħanaraw li fl-aħħar mill-aħħar se jirriżulta f'tip ta' elettriku. Dak li ħanejlu static electricity. Mhuwiex elettriku illi se nkun qiegħed tajjeb nixel xi bozzos bih imma se naraw ċertu affarijiet li aħna forsi fil-ħajja ta' kuljum ma ninutawhomx imma qegħdin hemmhekk. Mela, ftit affarijiet żgħar. L-ewwel nett nixtieq illi
fil-pitazz tagħkom, fil-ktieb tagħkom, nagħmlu daqsxejn il-noti. Wara jekk kellna l-presentation dik qed tkun anke wkoll l-iskola. Illi nżidu ftit in-not, wieħed jista' jkun anke jżid diagrams, wieħed jista' juża anke wkoll xi notes li għaddejtilkom jew il-ktieb il-Complete Physics li huwa tajjeb ħafna f'dan is-suġġett. Wieħed jista' wkoll jara videos jew links bil-qalb kollha. Imma tajjeb qed ikompli jibni n-noti tas-soltu. Dik l-ewwel ħaġa għandkom il-faċilità llum illi taqdu twaqfu tagħmlu post, forsi wieħed jara l-paragrafu, joqgħod jaqra bil-kwiet, jibni n-notes tiegħu. Jiġifier minn daqshekk wieħed jista' jmexxi ftit. It-tieni ħaġa hija din, wara kull laqgħa se nkun qed ngħaddi ftit link, se jkun qed jidher jew fid-description ta' dan il-video stess, jew inkella fil-nota li għandkom fuq MySpot. Jekk tiftaħ dik il-nota, se jidħol dak li jgħidu Google Form. Isu prattikament se nagħmlu ftit revision ta' dak li għamilna f'dik il-lezzjoni. Issa, wieħed se jimlija, jiena se nkun qed nirċievi r-riżultat, ħankun qed ninnota anke wkoll u ninduna min qed jagħmel biċċa xogħol u anke wkoll min m'għamilix, ħalli qed anke jkollu l-marka fl-aħħar. Imma anke wkoll x'fimna u x'ma fimniex. Jiġifieri ħajkun isa bħal worksheet li hija online, u jien nirċievi r-riżultat. Importanti ħafna li qed jikteb ismu, kunjomu anke wkoll il-klassi biex jien wkoll idea tal-answers tiegħek. Fl-aħħar ta' dik il-Google Form imma se nħalli anke wkoll iċ-ċans li qed jagħmel kumment. Wieħed jista' jibgħat mistoqsija fuq xi ħaġa li forsi ma jkunx fehm biex nispjegawha daqsxejn, forsi fil-film jew kellha fil-lezzjoni li jkollna, ħalli wieħed l-affarijiet ikunu ftit ċari. Mela ftit punti malajr tax semmejna s'issa u bekk jisu nagħlqu din il-lezzjoni. Fil-bidu tlaqna għalkemm din semmejnija qabel. Kull materjal magħmul minn atoms, l-atoms minn xi xinija magħmula, prattikament kellimna fuq protons, neutrons u anke wkoll electrons. Rajna li l-protons huma positively charged, l-electrons huma negatively charged. Imbagħad rajna xi ħaġa oħra. Rajna li ma' żmien bdew jinnotaw li ċertu materjali meta dawn jinħakku ma' materjal ieħor, hemm tendenza li jiġu charged. Mela daw il-protons u l-electrons huma responsabbli ta' xi ħaġa. Kien hemm dan Coulomb illi dan beda jisu jistudja ftit fuqu u nnota li hemm materjali li jitilfu l-elektron, materjali li jakkwistaw l-elektron. Ħaġa importanti li semmejna hija proton qatt ma tintilef jew tiġi akkwistata. U semmejna żewġ materjali, semmejna l-perspex u għedna l-perspex hemm tendenza li jitlef l-electrons, allura it becomes positively charged, imbagħad għandna l-politin li dawn jakkwistaw l-electrons, so it becomes negatively charged. Jekk niftakru daw kollu prattikament il-lezzjoni hija tajba, fimnija, u allura wieħed jista' jmur jaħdem ftit anke l-Google Form. Għandek l-opportunità wkoll se tagħmel rewind ma fimx xi ħaġa jew forsi waqt li qed tagħmel din il-Google Form tixtieq terġa' tara daqsxejn spjega, tista' tuża din bil-qalb kollha. Punti żgħar ta' malajr, l-ewwel ħaġa hija importanti li wieħed ikompli jaħdem ftit ejjew ma nitilfux il-ħin, veru qegħdin f'sitwazzjoni daqsxejn differenti, ma nistgħux aħna maħniex naqas vaganzi, jiġifieri għandkom il-ħin kollu tagħkom f'idejkom. It-tieni ħaġa hija importanti li wieħed jieħu ħsieb b'saħħtu u anke wkoll minn hawnhekk jieħu ħsieb il-kumplament tal-membri tal-familja u mill-qalb seru li ħafna għalihom ukoll. Jekk alla jrid ftit ta' żmien ieħor nibgħatilkom qisu t-tieni laqgħa marbuta ma' dan is-suġġett.